ċej ġon il-galantom. Ara, xafek kux dinja jole. Ejwa, t-ċajta bġoni jint ħafna parola qabel il-marċ li ħazzommu jint l-standard un bad zammu qoddim l-standard. Basta t-tifel tal-kaxxiet. Ma qed ngħid li is-sena li ġejja jien inżommu. U int bħalek min qallek li se żommu inti? Min qalli missieri, diġà qalli is-sena li ġejja jien ħanżommu. Dad ma sera il-każinek jitlaq missierek. Dak missiru bħassur wieġ, daqqa ma banda u naqqa ma doħra. Waħħal darblu fuq il-bejt jien. Waħħad. Iva, veru, staqsi l-ommi. Ara, jien ma ġon inżom. Vera waħlu l-arblu fuq il-bejt, rajtu jinstelmi fuq il-bejt tagħna. Qed tara kif veru. Ġifieri, issa Ġoni, sirtif minna fl-irieħ. Xi ġifieri? Ara, kun naf Ġoni, illi meta tarblu fuq il-bejt u tarmalu pin-nur miegħu, tibda titgħallem fuq l-irieħ. Ġifieri m'għandekx pin-nur inti l-qas mal-arblu. Dak waħħallu wieħed x'jiswa arblu bla pin-nur, mhux hekk. Mela, dak l-arblu fit-tex armalu pin-nur. Taf minn fejn iddobba wieħed b'xejn? Ħanejdlek, is-surwiċ taf min huwa. Dak li biħiżeba. Dak murandu u jinawillek wieħed b'xejn. Inti dak jaf kemm ħdimt int tal-festa? Dak jagħmilhom stess u ma jiswewx fl-użjoni ħej. Mela dak se joqgħod ifittex minn xi ħadd li ħadem tant tal-festa. Immur. Ma minni fit-tex mur għax tgħix kif qed jinħatfu lu daqs kemm taqassam xejn. Fit-tex mur. Qed tara, issa se jkorru arblu kullu. Allura, signora, minn dak ma fadallix, taf mandi oħrajn aħjar minnu. Mal-ġimma li għaddit kellek minnom tada. Il-ġimma li għaddit kelli minnu, mud il-ġimma mandi. Tista taqdin jak joġbok Kien li Tajbin dawk. Dawn aħjar minnom, ta' signora. Ma taħseb li żammuhom pal-portieri tad-Damask għax is-senjura tridhom b'saħħithom. Anki l-pavaljuni li hemm qudiem il-knisja jgħu moment wieħed. Ili għaw sejab joġbok. Stenna daqsxejn, signora, jogħġbok importa. Imma daw l-istess prezz. Le, daw, 1 cent irħas, ta' Ma mux tajbin daqs l-oħra. Imma dan hekk ma jkunux tajbin. Għalas ngħidlek 1 centola biex ikunu tajbin daw. Dawk il-gramponi hija ħasra. Żommilin. Aw, Johnny, ejdli xi triġ. Dak maġġel. Għatlek dak maġġel ejdli Johnny. Għax surwiċ. Ejda, surwiċ, ejdli. Kompli. Għaddin is-surwiċ jak joġbok. M'għandek xi pinnura għall-arblux. Ejt minn batekaw, Johnny. Id laħart il-nur li kelli jien tajtu lilu biex jidaħlu. Ejja, barra kullħat. Għallom għaddejna ġiġi. Għadda l-affarijiet. Għadda l-bajja tal-post. Sejrant Lora. Nizlant Lora, fimtni? Nizlant Lora. Tajjeb. Viktor. Viktor, ismani. Kem saddum sejrek vik? Kif xinti fitta? Għana kontet tismani. Kontet nisma l-mużika. Mux sewi tamiljek. Mux sewi isni mux edawn. Ma nibdawx bl-argumenti, tafx? Mux għad n-argumenta. Se nishtiq li n-argumenta. Nishtiq li t-tini l-opportunità li n-argumenta. Għas isni għam. Għamel kifat, jek titla itla. Jena għatlak jek nitla. Nismani, marriċ nitla fint. Marriċ nitla. Mur għamel li joġbok, mur ħallina bikwiti, mur għandlura, mur titgħanda bżonnu, itla. Rajt kif kelli raġunu. Sawa smajt jien, ma jdumux ma jinfirdu dawk, issa tara. Nasib laqet gergirlu fuq missier li appoġġut ma' tifla toħtok. U issa se jiżżewġu insomma. Kif ma tafx timlaħaq blin ma tajt xejn. Inxi interessak fuq xiex kellhom xi jgħidu. Ħallihom. Ara kollox mhux se nindaħalta, ma fi kliem tiġi. Taska ma kellix raġun fuq l-iblaħ tagħna. Ma dan kollu bla sabiħ. Ejja. Iktar li għamel. Ma smajċ waqqar ridikolu l-surwiċ la jimmonger l-akbar raġel li għana fil-raħal. Ma smajċu, mela, peress l-surwiċ biddel il-parti 3 darbiet, daħal f'ħanut tiegħu mimli nies. Għallu surwiċ, għandek pinnura l-beħ? Ibla,
Bla ħsabih, Johnny. Ma dak li ġoni bil-fors li qabdu xaħat, jisservaw bih. Ma dejjem tiskużaw minn tlesta biex tiskużah. U sma wara kollox, ħaqqud bezbiza ta' fis-sur wiex daqs kamilu jagħmel kutrum bajsi fil-politika. U nfix tifhem fil-politika, is-sur Wage huwa floating voter. Mela l-pillu li ħallejthom hemm. Stenna ftit ħanġib lek titilma. Għal xejn Dorothy ħasra, kollu għal xejn. Kieku kif qed tajt int, kieku t-tabib ma kienx insisti li għandek bżonn toħodhom. Dawk flus fil-ħela ja ħasra. Barra minn hekk irdu nsalf wettu li naċċerta ruħli tkun ħadd il-pilloli. Hawnha. Iblaħhom bil-mod. Tajtek prezz tajjeb. Mela trid toqtolni bil-ġuħ. Bil-prezz qed toffri laqas kemm ħallas tal-jem u tattini dik. Jiena m'għandix iktar flus. Le. B'dak il-prezz dik tottalik, dik il-ħadra. La, li din oġbitni. Ara kif nagħmlu, sinjorina. Mur minn fejn ġejtax mid-dera minn tixa għax-xiri. X'ġifieri minn ix għax-xiri, mela tfajli tax-xiri x'kull waħda. Għandi 4 titfal jien, sinjorina. 4, Iva. Dat, isir nannu. Inti il-partner tiegħu? Le, jien diġaw biex najnu. Fejn ma jasal xu, nasal jien. Mela jidlu jti li trid. Imma inti mhux aħjar tippruva l-ewwel biex imbagħad forsi tikkonvinċi li jekk innifsek li l-prezz li qed jitolbok mhuwiex esaġerat. Mejna xorta m'għandix flus biżejjed. Imma kieku minnek nippruva. Anzi, taf x'nagħmlu? Niġi jien miegħek. Xejn urik ftit il-grijiet u kif taħdem il-karozza. Xif distan? Imxi. Kollox semmala. Issa, ma li naslu fi triq il-prinċipali, l-steering, fidek. Kar, jekk l-dum xiftejt, tuħx sibi. Xej ma jrid ifhemu. Ġuż, għalija nistgħu nibqgħu ngħixu ġol flat tiegħek. Mabba l-karozzi u l-sejjes. Miskop tiġu f'dar raħala u kwiet. Jira għalija xorta. Nintaqgħu fuq il-monti nhar il-ħadd trid. Mela lejsund. Sew emma tkun viċin omma. Wara kollox emma, id-dem ma jsir sam. Aħu dak il-whisky pa. Dal sewa għatijajt. Id-dem qatt ma sar sem. Allura, l-Viktori l-ek ma naraħ. Allura, Emma, fejn tixtieq tmur toqgħod? Iva, inna ħafna ma naraħ il-Viktor. Irrid nagħmlilkom fejn kata kif kienet tagħmel li omna. Tiftakar Rit. Fejn kata nagħmilkom jien kif nagħmel l-Rita, bil-ġews u l-lews. Għazzi nafx nagħmlu, miskop tiġu għandi. Nitlaw fuq il-bejt u nagħmlu fejn kata hemmhekk. Għandna veduta sabiħa. Sunt, jena ħireġ. Iba ċensi l-lum ukoll. L-lum ikun nistennawni pas-soltu, sarħin. Pa, aħna ma nista' ndumu. Iba, ma konna ħallikom xorta waħda. Saħħa. Saħħa xejn. Kos, għadu jħobb jilab il-kartijux. Jiddispeċini ma mhux hawn. X'nista' ngħidlek, hux ġa prova ċempillu das nofsi oħra. Naf li ċempil darbtejn oħra, signorini, ma għadu ma ġiex, ma ġiex, hux, xirrit nagħmel jien. Naf li ħareġ jipprova karozza ma' klijenta. Biex ngħidlek, anki li qed iħassibni għax ilhom xi ftit li telqu. Iva, erġa' ċempel iżjed tard. Isma' il-first qed iżarżar xi ftit. Dak għax m'intix qed iddaħlu mill-ewwel, m'intix qed tafas il-klaċċaw. Ara lili, qatt ma jżarżar. Minti ekspertu. Insomma. Jiena għadni nibda. Inti titgħallem mal-ewwel.
Għandek kollox għad dispożizzjoni tiegħek. Xandi? Kollox. Imżejna b'kollox. Għandek imgħallem kemm xejn ibes, ux. U jemmen li biex tirnexxi fil-ħajja tkun qiebes. Inti għax ma tkellmux ftit għajt. Tżax, jien ħankellem. Tof inti biex inaqqas li ftit il-prezz. Dak jisma' minni tibżax. Tara kif innaqqasu. Aha, mela allura għax ma murrix lura ħalli tajlu jnaqqasuli. Lek namlu ta' nibdew morru b'tal-linja, nifranka ftit petrol għall-inqas, u bil-flus nistgħu nixtru television tal-kulur, portable. Ejja nixtru wieħed intella fuq il-bejt, u kultant inniżlu fil-kamra tas-sodda. Int kunt tista' tara Hollywood Woman, u jien kun nista' nara l-futbol, mhux dejjem gorli, u l-korsa wkoll. Hekk nagħmel le, television għalik rid. Ġara, eba xejn qala. Eba ġara xi ħaġa? Mhux int, dejjem twaqqali wiċċilart. Issa fiqgħet tissemmi lil Viktor qudiem Giuseppe qudiem l-oħrajn, dak mhux kollu paroli żejda. Ma rridtux il-ċensu kif qabad ħareġ il-barra. U għalfejn sidintom biex jiġu għall-ikel, biex jiltaqgħu Giuseppe u Viktor flimkien u jitqatlu bejniethom biex issir xi straġew ġew. Imma għaliex nix nafu għaliex dejjem tagħmel li hekk lili. Anzi, kważi rridhom jiltaqgħu jien. Forsi jirranġaw. Jew jitqatlu l-kaġun tkun int. Ent lejli m'għandekx trini u m'għandekx tgħidli. Tlattimi li ġempillek. Issa li sibtek ikollok tiġi. Insomma, tista' tgħidli bit-telefon dak li għandek tgħidli. Wiċċu wiċċ irid inkellmek. Tittara se tagħmel biex tirranġa dak li għamilt. X'għamilt? Fidinit. Ma tafx għamilt. Imma fejn se niltaqgħu? tista' tispjegali. M'hemmx nispjegalek. Persunti m'għaddumx ma tispjegalek kollox. Trid tgħidli. Fejn se niltaqgħu? Dak li rrid inkun naf. Imma jiena. Parri se nufżak. Niltaqgħu għada fis-sitta ħdej il-Knisja tal-Las. Jekk int ma tiġix, jien nimxi mod ieħor, fimtni? Mbagħad qalt li le binti. Jekk qatt taħseb li jrikdek tassew bis-serjetà, ħalli jiġri wara jkun. Sallum għadni ma nafx jekk il-mama kellix raġuni jew le. Jiena qatt ma wrejtu li nħobbu. Bqajt kif jien. Min jafsar minnu. Strieħ. Dik kienet l-istorja tal-unika mħabba tiegħi. Qed taraw x'torti. Torti. X'inti kwitajt? Għajdli. U tantx hemm xi ngħid. Isni minix id-dar jien. U għax tajt qed ninkwita għalik. Inti iktar qed tkun hawn mill-id-dar. Lora, nixtieq tajt il-dun salfi kellem lil Viktor. L-inqas nkun naf x'inhu għaddej minn moħħu. Int ma tafx. Ma jgħidli xejn. Ma nista' naħseb. Missieru. Se jerġa' jiżżewweġ. Jien int m'għamilt xejn. Għalhekk, għax naf li m'għamilt xejn. Lora, jiena naf. Naf li jekk nerġa' noħroġ tqila. Naf jitbiddel. Tafni tlattim li prova naqqa. Ġejt għax ġejt. Temna daqseb bejnietna. Ma nafux aktar il-xulxin. Issa ma tafnix. U nxid dritt għandek waħħal fija ħajdi. Isma' ġed taħseb li għajt. Kun għaf li fħajti kollha jibbisu. Kien naf. Il-tarbija tiegħek qed ngħidlek jien. Ent? Iva jien. Inti tinaf. Dan x'ċajtu? Jien ma nħobbx iċ-ċajta b'dawn l-affarijiet. Inti ċerta? Iva. Insomma, terġa' x'ċempli li. Ma nagħmilx. Inti li ġibni biex toqgħod teddinni fuq ħaġa li mhix tiegħi. Komplix tinsisti li mhuwiex tiegħek. Neħi kollox. All-ewwel hekk se nagħmel. U hekk għandek tagħmel. Nisa reġa' bdili. Ma kienx mument li ntqajt miegħek. Kont f'baħar ta' nkwiet u sibt lilek. Tipprofetta ruħek minni.
Minn għandi ommi ma tiflaħx. Dejjem tejtu tgerger ġurasi lejl u nar. Wissa ġejt int. Nitħassrek. Fint fejn taf mux xaddejt. Aw, ġbik li għajra, kollox. Int fejn taf li tijaj? Issa nistenna u naraw id-dem xi jgħid. Issa naraw. Wara kollox jena ma nista' nagħmel xejn. Neħi kollox. Trattek neħi kollox. Għandi ommi marita. Marret Alla issa. Mdejjaq u jisbiħ. Ma niflaħx noqgħod ġurnata oħra ġaddar. Isma' Rose, jiena li għal-flus mhumiex problema. Nistgħu nirranġaw kollox. Imħoħsibek jien. Imbasta tneħħi kollox. Dan jaqbel lilek aktar milli lili. Ejja ngħidu li naħdu tnejn ta' dil ħaġa. Imma nistgħu nirranġaw kollox, fimt? Basta tisma' minni. Int responsabbli daqsi għat-tarbija. U tarbija se tibqa' fija se kemm titwieled. Rose! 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 Mela qom. Għajiet nissodda sarf. Ħalli nagħmilek ftit il-maħalli tkun tista' tieħu l-pillol. Għada rrit imur namillek l-axħar tħejjiet għall-urt. U xatek bħesib li tmur. Nittama li nkun niflaħ battikata sarf. Tabib għallek li minn tista' titħabbat skur. Se jkun hemm tobba infermiera u nies oħra li jieħdu ħsiebkom. Le minn tista' titħabbat. Bat wara kollox, ma wara sal-urt tagħmellek tajjeb. Immuru mela. Ismu ta' xejn anki l-asfur qajjimni. Dak anke jekk titċaqlaq bil-lejl u koll jibda jsaffar. Ma nistgħux ngħidu li daħaq bina, Viktor? Sarf, irrid ngħidlek xi ħaġa. Fuq ix? Doriti tinsab inkwetata fuq Viktor. Jaqgħu. Qalt li biex nara tistax tkellmu ftit inti. Iva ma fuq ix? Sar stramp, skont ma qed tajti. Qed teħeli miegħu minħabba missieru minħabba affarijiet oħra. Provat tkellmu. Le. Imma qalt li biex tipprova tkellmu ftit inti. Kif joġoba? Isa tipprova tipperswadih jurik la safa li għandu fuq il-bejt. Mbagħad kif tkunu hemm flimkien ġibru diskors. Qaltlek x'inhi l-problema ta' Viktor? Issa jenna qrib is-sena f'dan l-appartament, jekk ma qbiżniex ukoll. Drajna mhux ħażin. Nistennew li ma jiddumx ma jlestijonna l-post fejn konna noqogħdu. U mmorru lura fih. Ngħidlek is-sewwa ma nafx kif għandi noħodha ħaġa bħal din. Għax Johnny jidher li dara sew bħal merżuq. Għamel ħafna ħbieb u ġmielu joħroġ. Rose ukoll tidher li joġoba issa raħal. Biss dan l-aħħar ma nafx kif qed naraw. Sada ma ġietx ma. Le ruħi da ma ġietx. Mhux aħjar tidħol torqod int. Ara kemm nispiċċa l-izziju kan tal-Awstralja biex tmur mal-posta tada u niġi norqod jien ukoll. Għaliex sada ma ġietx Rose, ma. Issa tiġi ruħi. Rasi. Raġek qed tuġa rasek. Dak għax qatt fix-xemx Johnny ta'. Issa jgħaddilek qalbi mur orqod isma' minni u jgħaddilek.
Rose tidher kemm xejn imħawda dan l-aħħar. Aktarx li forsi. Tina ma. Rasek mussatina. Diħla norqod mari. Staw morru norqdu ħna wkoll. La ġiet Rose. Ejja ġoni ruħi. Issa taddilek jasek ta'. Ejja, minn hemm ibni, ejja morru norqdu. Is-sorqta. U għandek għalmek maluq. Għalli għal-loħtok. Issi tħoġis. Ekkora, Ġoni, issa niġi. Għala għalli. Rose, xieġraħalek? U minem, binti? Alla, ħani, xieġraħalek, binti? Rose! Se jkolli tarbija, ma? ċat. Xwaħda din. X'għamilt li binti? Issa jien sen nagħmel binti. Qed tara fil-ġabek u dak id-dew minn barra u dak il-ġiri li kont tiġri. Sa sen nagħmel jien binti. X'waħda di. Bħalissa publisija għandi fuqi. X'waħda di binti x'għamilt li? Għafirni ma rridx nikwatak. Għafirni. Sen nagħmel issa jien. Se jgħidu l-ġirien u se jgħidu sħabek tal-fabbrika. U jekk naġgħu marru lura fejn konna noqogħdu, se jgħidu. X'għamilt li Rose, ruħi x'għamilt li? Timsax ma toħx tinkwida, m'għandekx għalfejn toqgħod id-dinja fit-tarf. Illum kollox hawn rimedju. Jien lesta li nagħmel kollox ma. Fil-bidu immaġinajt li kont kapaċi ġib tarbija leġittima fid-dinja. Issa nibsa. Ma, kellimni mama. Għajdli jidmax nagħmel, kellimni ma, kellimni. Ta' xini dil-bandira, Ġoni? Tati li ommi. Xitperper, Ġoni? Iva. Kompli hu gost. Dan għadu għaw fuq jitbellaħ. Għatlu jitla. Strabba l-interess trasfurti għaj meta uħt. Forsi dak li għantu bżon. Lejl para li uħor ma jirqoċ qed jitkisser. Inta għatlu jitla. Għallum ma jħroġ. Taqta raħġej mill-qoddis. Jena usan kun nektara ħajlu jitla. Il-lejla mmorru qoddis. Ha? Mbat naraw. Forsi noħorġu wara. Mbat naraw.
Jien nagħmel imħatra ma' min irid, wara kemm irid li nġibu aktar minn nof il-kunsil. Sieħbi, hemm ħafna xi tellef. Għal kamilleri qed tgħid. Mara waħdu min jafu. Tinsiex kamilleri tifel mir-raħal kwietu sinċir. Għalhekk m'għandux ċans. Inti taħseb Mar? Jien ma naħseb xejn, jien mal-gvern naħdem. Il-paga dejjem ġiet. Jien ma' Marja naqbel il-kamilleri joqgħodlu attent. Noqgħod attent biss li x'kembri. M'intix taħseb li kamilleri se jitlgħu. U għax kembri ħanajdlek. Hawn ir-raħal, kulħadd jirrispetta għax kemm il-raħaq segretarju tal-Gazin, pass ta' ġgant il-qoddim għamel. Baxxu l-ħejkom ma ġejtux kemm bilaw. Ġeju. Ġeju rega muqaddis ħalli noġob tarax. Għarem ħanidħol il-ġewwa xi tellif nitqarbina. Ejja marru. Sattek, Johnny? Le. Johnny, għandi bieċa xogħol għalik, dejjem jekk tista' u xek. Għajdi. Wara l-qoddis qbis qabel saddar ħanfehmek x'għandek tagħmel. Jekk taqdini tajjeb għandi rigal sabiħ għalik. Iva? Wara l-qoddis ma tinsiex, Iva, kollox sew. Il-katnat, laqas u disbajret imur, jaseb jow minn missiru jow minnu ġejja l-affari. Laqwa li jekk jiġu fl-idej jkun għaw jien nferraqhom. U tkunx miġnun, menti ta' Viktor se jagħmel. Smajtom jitkellmu fuq il-bejt. Smajtom, jew samajtilhom. Smajtom! Bastatu kemm daħal jagħti fuq il-dru. Jesraq il-votta minn ma jifhimx jista'. Jekk mhux xi tellif nitqarbina kieku waqta xi sinna tieħ. Dawk xi ħaġa kienu jagħmlu biex jikwestaw xi voti, inkella fil-kunsill ma jitilgħux. Insellim lek, Sorreno inauguralek. Lilek ukoll sur Kamilleri. U tawgura li ħadd ma jafni. Ħdejk toħdej sur xkembri maħna xejn veru. Saħħa. Saħħa. Minn qed jitnellahdan. Japprofetta ruħu mi bniedem li qasbiż jaf jażel x'inhu t-tajjeb u l-ħażin għalih. Dak nobli ma jafirx. Veru? Kemm hu ipokrita. Jibla s-santi u naħħi xjatin. Kultant għall-ħres ma tkunx doriti li toħad li ħsibu, għax kieku jmutu bil-ħacċu bil-ġuħ, l-aktar, meta kunet naħdem bis-sara. Doriti tieħu ħsieb kulħadd fik. Issib ħin għal kulħadd u għal kollox. U tinkwieta għal kulħadd, speċjalment għalik. Bħalissa, għaddej minn żmien diffiċli. U bħal aktar xiġri, jibda jħel kulħadd. Ġili ġara eklili wkoll mallumekx. Naħseb li taf x'jagħmel missieri u fuq kollox se jagħmel. U ma tafx int, Doriti tkellmet mal-ora x'aktarx biex issarraf ftit mit-toqol li kien qiegħed jafas fuq. Jiena wkoll għaddejt mill-istess ilma li itinsab fih bħalissa fik. Kelli ġerħa kbira bit-tifla taħija li damet mal-qitla mhux ħażin. Fittix tliq tal-kooperazzjoni mingħand min kien il-kaġun u ma sibtix. Madankollu rridu ngħadru. Irridu nifmu raġunijiet propja ta' ħaddieħor li fajnejna forsi jkunu jidhru inaċċettabbli. Laqqas biss resaq li ommi waqt li kienet tmut. Mort infittxi l-ħanut apposta. Iżda liħ, isu ma ġara xejn. Dun salf. Mhux fajnejja jkunu inaċċettabbli ma jkunu ta' bil-ħaqek. Ma kultant mhux dik tkun ir-raġuni propja waħdanija li ġalna websu rasna. Naf, għandek raġun. L-ewwel Doriti. Kieku jaħasra dik it-tarbija ġiet fid-dinja kieku l-affarijiet, forsi kienu jkunu mod ieħor. Forsi llum darna ma kienx tkun baħ. Ara fik, li taħfer huwa diffiċli. Metti meta l-ġerħa tkun fil-fond huwa diffiċli ħafna. Iżda meta taħfer,
tkun għamilt l-ikbar rebħa fuqek innifsek. Diffiċli din Salf. Diffiċli. U jekk nkunu rridu li l-ħadd ieħor jaħfrilna. Dik għalik, Johnny. Kont smat li m'għandekx bandjana tal-Papa. Għalik qabbatt il-marra biex titlek waħda. Għalija? Iva, għalik. Biss l-ewwel nixtieqek tagħmel li pjaċir żgħir. Għandi dawn il-karti, nixtieqek tqassamhom li bil-bieb. Għandha sektor x'kembri. Mbagħad jekk jirna xhieda nitla' jien nieħu ħsiebek. Għajdilha l-omma kulloħtu li jien nieħu ħsiebek. Mbagħad għandi dawn il-posters ara. Rak waħħalhomx ma xi jarblu. Biss jekk isaqsik xi ħadd, ara ma tgħidux li qabbattek jien jew li għatlek jien. Bejnietna li le? Kollox sew sux kembri. Dawk is-sux kembri stess ta' omlok? Issa tara kif aħna nkunu fil-kunsill. Aħna. Tix ngħidlek, inti qassam il-posters u jiena nżomm ir-ritratti kbir ta' sux kembri. Ronnie, għaw jgħat? Bħalissa mux għaw. Imma u kellu jkun. Imma mux għaw, mux. Idħol għall-affariet, jgħak idħol. Memx taħmel. Mux ma niflaħx, għaxu konti murjien u ma kox noqot nikmanda lilek. Imma x'tagħmel la l-loġbu hekk. Ħad li saħti biex ġabni bżonn ħadd ieħor. Ġabni bżonn ta' kelb bħalek. Rabbi tfal biex imbagħad jitertqolek qalbek biex jagħmlulek xi ħaġa. U dan ibni kull ma tlabtek tixtri l-pillo li jordna lit tabib, eh? Ivi qaf ma. Laqas Nikol bikwieti ma nistax irid nkun ħdejk. Ma, il-pillo li ġibtomlok, issiblaħhom huwa laqħallek. Qed idejqek leħnient. M'għandniex xi ngħidu. Min jaf kif għawwitek għalija dik l-isfrattata li kellek. Qatt ma misni aċċettajt ċardodari. Għajni mill-ewwel okritni minna. Mhux tagħmilha jien qalbi tħen biex istana x'ħadd. Li kien Alla jgħodni għall l-istrijas, li kien Alla jgħodni. Iva, s-sieqaf ma. Qed tagħmel plejtu għal xejn b'xejn. Għandi ħafna fuq moħħi. Tgerger tiegħek jonqosni issa. Ix qed tarġa' tiktiblek biex tħajrek terġa' tmur magħha. Ma riskantax taf, għax dik biex tivvendika ruħha minni, minn kollox tasal biex tagħmel. Il-Kanada tieħdok issa tara riedet tgħid, kull ma tgħid merijiet, issa milli pjaċir wara dak il-ħaq birlandek. Talibni, tara kif irrovinatek. Iżjed jien ġej bżonna kieku kien għadu ħaj missierek ma kontx tagħmilli hekk. Dik kien Alla joħodni ħasra. Li kont nista' taf x'nagħmel. Nitla' fuq il-bejt u naqbes. Dak li nagħmel. Imma qasda ma nista' nagħmel għax int. Tobodni. Insa tħallini bikwieti lili. Insa tiħaf gerber. Insa ritni bil-gerger l-għandek. Pulla li kemm għandek azzjoni ħażina. Mura l-bosta xaħta ħallini fil-kwet.
xisa. Imma lix ma tlix li spiċċawlek il-pilloli? U li għandu jiġri. Ma rridx, Salf. Issa sanajt lilek biex ma tinkwetanix, Lora. Għandek raġun, għax int qassis. U bħala qassis tajt li għandi noħodhom mhux tassew. Ma niflaħx aktar, Salf. Noqgħod narani mmur bil-mod il-mod. U nuħu l-pinnoli biex forsi jtawlu li ħajti ħassa. Li naf li minix ħan irbaħ. Nitolbok, ħallili, Salf. Le, Lora, minix sanħallik. Ma kif qed titkellem hekk f'daqqa waħda? Għax li għandu jiġri. Xejn mu se jżomm li għandu jiġri, Salf. Le, għal-mur nixilek il-pilloli. Għandi l-pinnoli ta' kontraloġija ta' biżejjed. Imma dawn importanti aktar. Għal-mur najt lil-Dorothy, tinżel toqotaw miegħek. Dorothy mhix qiegħda għax mret għand il-mamma tagħha. Ma Viktor? Le weħida. Tajjeb, ħallimur, minix salvu. Mura sibsa. Is-sux. Jien hawn se nibqa' naċċertak. Għala taħseb l-ħarġu? Karozza tiegħu għaw qiegħda. Ma kienu xi jafu li aħna ġejjin? Ma stajniex ngħidulkom mhux. Le, ma rridx jiġi missieri. Ma rridx ikun preżenti jekk ikun hawn Viktor. Waħti sunta naturalment mis se tiġi waħda u. Insomma, jiena daqsxejn inkwetata, imma Giuseppe insista li niġu. Dejjem jittama li jara l-Viktor b'kombinazzjoni. Le, aħjar li għalissa. Allura għaw din biċċar hawnhekk qudiemek. Ma jagħmlu xejn biha ma jibnuwiex. Alla ħareġ joħorġu permessi. Alla ħareġ. Għandna daqsxejn jena bħal di. Pa, kieku inti għandek biċċa bħal din hekk u joffrulek xi eluf. Ma titħajjax imma mbagħad. Ijien. Ma nafx fuq kollox. Tara, dik it-tifla ta' taħtna. Tiġġerra aktar minn debba fil-marsa. Viktor jitla ta' spiss hawnhekk fuq il-bejt? Ejja, kuljum. Tiġiet ma' la safar. Għallu kemm kien hawn. Isma' fuq Viktor. Mhux minn ta' tifel orrajt. Good boy. U jien ngħid li għad tarġgħu titkellmu. X'għedtilek il-fajti dejk fuq. Ma flaħtix aktar. Naqqas il dik li telqet. U li l-ek ukoll tafx. Għax ma titlaqx kif trid titlaq lili. Fil-fatt mhux hekk ġara miflok tlaqt jien telqet hi. Imma saħħosni aħjar li qiegħda l-isptar. Fiktar kemm għajtet u werseqet l-ksub meta sabet ruħha mal-art. Rridet noħodha l-isptar. Veru li kellha ksur. Issa da l-isptar? Le, ma daħħalni għad-dar ta' xjuħ. Ġibatu għad-dar miegħi. Ma jien kif stajt naċċetta d-dar. Dak il-ksur kollu minn jaf kemm kienet sedduf qed sodda. Dik huwa l-ġimgħa jew tnejn iva naċċetta, ma mhux għal iżjed, xbajt u xbajt noħseb biex xogħol morda. Prosit Pawl. Ħallina li issa li tal-kunsill ma tkun nux tistgħu tilmentawlu aħjar. U għawek maqtu għajn bejartu sema, naħseb għaqta kemm ħablu sufhom biex jiġu law. Ġenerġaw morru l-ura lejn ir-raħal. Għalek ikun kwitu paċi għaw. Barra kultant ikun hawn xi ġlieda u għajja ta' tfal. Dan bin l-armla. Ħudik li urajtek l-ewwel. Darba kellna xi ngħidu mal-familja Huwa tagħha. Pawl se taqla issa. Hemm id-delizzju tiegħu. Ma dak l-arblu. Għara sejt l-bandiera tal-ħinijiet xkull waħda. Miskin, jidher li mhix xejjeda u. Ta' balalu li hu. Issa waħlet issa ħjar. Ma sa kif sirna xi lui tal-ħasab u ngħid. Miskin xu ta' din, dak qed ixxabba twist taf. Giuseppe, Giuseppe!
نرد كلش قصة حزين وين أمي وانت تعطيش كاسة ما نتيش كاسة وانتو كل تافش جننتوني تنالي انتم ما كانش مومنت اللي التقيت مياك اساسا توخل فياكم ما لف متى نوخل فيساتو صار الحين فين سايرين؟ انت تعرفي سايرين انت قالت لي استنى نحكي كلش واكثر نعملو انا لسه مانيش شرطة شرطة ما انتش عارفة اللي نايتين يصير يا ما يبورتناش منك مانيش نقعد نكوت بيك وبالتربية اللي عندك التربية دي كل كم من فيني من يافطة مني من يافطة مني من يافطة منك تتجرى ما ذاكم عليه هور وين سيرك معلش ما تمرش انت ما يبورتناش منك ومن ذاك البال اللي صدق في الدنيا ما تستحيش تتكلم فوق التربية يا الكل ما يبورتنيش ولا بس انت التربية ما تقوليش On